Grazie li għazil tullu tkunu maħna l-lum fekstra. Il-sujġett huwa varjat, iżda xtaqna ovvjament nirrakkontaw, nibdew nitkellmu, niddiskutu l-aħħar ovvjament żviluppi f'dak li nixħas imma l-COVID-19. Xi ħaġa li mhux biss aħna qed ngħixuha, imma xi ħaġa li litterament bidlet il-mod kif ngħixu. Magħna fl-istudio iktar tard ikolna wkoll li kien l-im tal-Oppożizzjoni, Chris Fern, ċertament m'għandek bżonn ebda introduzzjoni. Deputy Prime Minister, Nusasa, Presidenti għal-Sift il-ħin. Peċerti għaj. Illum, ovvjament, l-ħar aħbar hija pjuttost wahda jisu ma kienx hemm sorprizi, żewġ każijiet ta' infezzjonijiet, żewġ barranin li jiexu Malta, 12 il-każ ta' nies li fiequ, 110 każ attiv, active infections. Il-mistoqsija tiegħi hija sempliċi tibda waħda sempliċi mbagħad nitkellmu fuq restrizzjonijiet iktar ħaġa li jinteressa n-nies bħalissa. L-affarijiet huma pożittivi, ġifieri minkejja l-għar ħaġa li konna nimmaġinaw. Huma pożittivi. Ma pożittivi mhux għax kombinazzjoni, ma pożittivi. Huma pożittivi f'Malta, sivi, ġifieri jekk tara il-figuri li jagħtu John Hopkins ħalli l-Amerika tad-dinja. Il-figuri ta' John Hopkins jgħidu li hemm madwar 3 miljun ftit inqas minn 3 miljun u nofs persuna li huwa magħruf li huwa infettat bil-COVID u minn daw mietu kważi kwart ta' miljun. Ġifieri mietu bej 7 u 8% tan-nies li huma magħrufa li kienu infettati. Ġifieri qed ngħidu wieħed minn kull 12, wieħed minn kull 13 ruħ madwar id-dinja li kellu COVID miet. Ġifieri 7-8%. F'Malta minn 165 każ magħruf li kellna 4 imwiet. Inqas minn 1%. Kważi 0.8%. Ġifieri madwar id-dinja qed imutu bil-COVID 10 darbiet aktar ir-rata ta' mwiet madwar id-dinja hija 10 darbiet akbar mir-rata ta' mwiet ġewwa Malta. Ġifieri f'Malta għandna suċċess kbir. Xi pajjiżi oħra le, ġifieri inti mut persuna minn kull 12 ruħ li jabdu l-COVID mhix ċajta. Ġifieri aħna Malta jmut inqas minn wieħed minn kull 100. Xu kellek tiżilli kieku kelli sammod kemm jista' jkun oġġettiv jiġifieri. Tgħid x'inhu r-raġunijiet li aħna hemm pajjiżi simili magħna ma tantx hemm ġifieri jekk inħarsu lejn l-Ewropa, nħarsu lejn l-Ewropa, nħarsux lil minn l-Ewropa. Per eżempju, l-pajjiżi Baltiċi għandhom numri kontrollati immens. Malta, eżempju ieħor. X'inhu huma kieku kellek issemmi 5 punti, 3 punti. X'inhu huma t-tliet punti li l-numri tagħna baqgħu kontrollabbli ħanejdu hekk. Dwar nies li aħna bdejna mill-bidu nett u kmieni niddentifikaw jista' jkun kull każ pożittiv li jkun hawn billi għamilna ħafna testijiet u għadna tagħmlu ħafna testing, niżolawhom. Unżommu nista madwarun kwarantina, biex hekk inti jkun hemm każijiet kemm jista' jkun ma jinfirxux ma' oħrajn. Dikha żammet il-numru ta' nies li n-numru ta' każijiet pożittivi ġodda baxxi. Però mbagħad kellna żewġ fatturi oħrajn. Kellna l-fattur li aħna minn kmieni u kemm kooperazzjoni qawwija mill-pubbliku. Illi għedna dawk in-nies li huma vulnerabbli, nies ta' fuq 65 sena, nies b'mard kroniku, dawk iridu kemm jista' jkunu sheltered, joqogħdu d-dar, ma jintgħux ma' nies. Laqqasem għalfejn morru għax-xogħol u tajnihom leave speċjali għall-kwarantina biex ma jkollhomx għalfejn morru għax-xogħol daw it-tip ta' nies jekk ma jistgħux jaħdmuhom mid-dar permezz ta' teleworking. Għax dawn huma riżjed nies li jekk jaqbadhom il-mikrobu ħajspiċċaw light view u għandhom risku li jmutu. Ġifieri aħna Malta jekk tara il-perċentaġġ ta' nies anzjani li qabdithom il-COVID huwa baxx ħafna anke kkumpart ma' pajjiżi oħrajn. Għax daħħalna dal-miżuri fosthom il-leave tal-kwarantina importanti ħafna għal-min għandu mart kroniku, illi daw zammejna n-nis id-dar. Mbagħad iva l-miżuri li daħalna u n-nis kif kooperaw magħna kienet fattur importanti ħafna, ġifieri li aħna pass skont l-evidenza, skont meta hemm bżonn, mhux kmieni ma mhux tard, daħħalna miżuri bħal l-eluq tal-iskejjel, l-eluq tal-restorants, bars, li n-nis jaħdmu mid-dar, illi ma jkunx hemm aktar minn 3 minn nies biex inxurxin, daw kollha kienu essenzjali biex żammejna r-rata baxxa u l-nies għalqna s-safar, għalqna s-safar minn kmieni u għamilna kwarantina qabel ma laqnieh min jiġi minn barra. Dawn kollha kienu passi li rna xinna nżommu n-numri baxxi u min jimrat kemm jista' jkun ma jkollux ħafajiet għall-isptar
ma jkollniex l-imwiet bħal meta kollhom ġo pajjiżi oħrajn. Spjegali xi ħaġa li ovvjament hija diffiċli biex tifhem mod speċjali jekk ma tkunx ġej minn ħanejlu hekk il-milje medika. Dil famuża tas-second wave. Second wave. Ġifri, tissemma inkollu second wave. Li jisna, li jisu kulħadd qed jitkellem mhux biss Malta. Li jekk aħna niftħu l-bibien għax jidhru l-affarijiet tajbin, niġu nerġgħu mill-qotin minn second wave, mit-tieni mowġa. X'inhi t-tieni mowġa? Sempliċi ħafna. Il-virus ma jinbidex minn ġurnata l-oħra jew minn ġimgħa l-oħra. Ġifieri jekk f'Jannar, f'Frar, aħna Marzu kellna l-ewwel każijiet bil-coronavirus ġewwa Malta. Dak il-coronavirus baqa l-istess. Ġifieri mhux għax għad dawk l-ċur, il-coronavirus iddejjaq jew għeja jew ma jieħu nasa u ma baqax infettiv jew ma baqax perikolus. Hemm każijiet bħalma ta' virus bħalmija l-influenza li ma tgħidħu lis-sajf jonqos u jerġa' jibda fix-xitwa. Da għandna ma nafux jiġri, però jidher li pajjiżi sħan għadu għaddej ukoll. Però ma nafux jiġri. It-tieni mowġa tfisser li inti l-virus għadu hemm, l-effetti tiegħu għadu hemm, kemm jittieħed minn persuna għall-oħra faċilment għadu hemm, imma lekk inti tibda tnaqqas il-miżuri li kont qed tieħu qabel biex in-nies ma jintgħux ma' xulxin ma jgħidux ma' xulxin, fej ma ħadtux qabel ħadd jieħdu issa. U allura kif naqqasna nerġgħu nżidu. Ma jfissirx li m'għandniex lok fejn jintejbu is-sitwazzjoni soċjali u ekonomika tagħna x'tinsiex. Aħna l-ewwel qabel kollox is-saħħa. L-ewwel qabel kollox is-saħħa, s-saħħa ta' kull individwu, s-saħħa hija prijorità għall-gvern tagħna u naħseb għall-ħafna l-maġġoranza tal-gvernijiet, jekk mhux il-gvernijiet kollha madwar id-dinja. U s-saħħa però mhijiex biss il-COVID-19. Ġifieri inti ma timrax jew tmut biss jekk ikollok il-COVID. Hemm kundizzjonijiet oħrajn. Mar tal-qalb, kanser, mar ieħor, diabete, ħafna mar ieħor. Illi aħna għall-ewwel għall-bidu biex ikollna r-riżorsi kollha fukati fuq il-COVID, naqqasna naqra minn dawk is-servizzi. Issa rridu nerġgħu nibdu nżidu dawk is-servizzi. Nagħmlu l-ultrasounds, nagħmlu l-MRIs, nagħmlu CT scans, nagħmlu l-endoskopiji, nagħmlu l-screening, nagħmlu l-echoes. Dawk kollha rridu nerġgħu nibdew inżiduhom. Kull waħda li żid tfisser ħajbin ta' aktar nies ma' xulxin, ħajmorru nies morda li jintaqgħu ġol istess sala jew ġol istess kamra, u allura ħażit ir-riskju tal-COVID. Hemm ukoll il-problema ekonomika. Aħna nafu illi l-ekonomija u s-saħħa jmorru flimkien. Ġifieri servizz tas-saħħa b'saħħtu jirrikjedi ekonomija b'saħħitha. Imma ekonomija b'saħħitha tirrikjedi poplu b'saħħtu. Allura jmorru flimkien. Ma jistax inti tgħid jiena nikkonċentra biss fuq is-saħħa u nirħi l-ekonomija, jew jiena nirħi l-ekonomija, jew mmur biss fuq l-ekonomija u nirħi s-saħħa, għax it-tnejn huma mmorru qid fit. Okej, ħalli nitkellmu fuq restrizzjonijiet wara dal-break qasir, imma qabel il-break qasir nistaqsik fuq x-sitwazzjoni jkollu qed nitkellmu dwar il-fatt tal-famuż vaccine. Għandna nitkellmu fil-vaccine fit-tieni parti tal-programm. Imma fuq il-fatt li jista' jkun hemm possibilità li n-nies li fil-komunità ikkreaw sa żarmani jekk qed ngħid xi dawa balla xjentifika, ma jista' jkun hemm sitwazzjoni fejn nies jikkreaw sistema huma nifisom qed nipprova ngħidha kliem niftiegħu ma' n-nies kontra dal-mart, ġifieri immunità. Dil ħaġa kemm possibbli u kif tista' tkun taf li verament qed tiġri? Mela jidher illi mhijiex qed tiġri. Ġifieri aħna qegħdin nagħmlu l-istudji tagħna. Naraw dak il-każijiet li jidrilna li huma ta' riskju u nagħmluhom it-testijiet. Però wkoll qegħdin nagħmlu testijiet ta' nies li mhux neċessarjament huma riskjużi, naqbdu grupp ta' nies u nittestjahom kollha għandhom sintomi jew m'għandhomx. Qed insibu l-maġġoranza ta' nies kważi 90% jekk ta' ħalfar għax ħalfar huwa grupp magħluq. Imma fil-komunità 90% ta' dawk il-testijaw pożittivi għandhom is-sintomi, ftit kienu dawk li m'għandhom sintomi. Però anke iżjed minn hekk qegħdin nagħmlu testijiet tad-demm mhux tal-swabs. Biex naraw fost il-pubbliku hemm x'nies illi jista' jkun kellhom il-mikrobu u m'għandu nawx, għax kellhom sintomi ħfief ħafna, għaddilhom imma mbagħad rabbgħu l-immunità biex darba oħra m'għedġax ikollhom jekk jintaqgħu mal-mikrobu. Di issa jidher illi m'hemmx fil-komunità. Jew hemm in-numri żgħar ħafna. Ġifieri ma ħanix f'sitwazzjoni fejn nistgħu ngħidu hija issa ma jimportax, ħafna nies diġà għaddew minnha di. U allura mhumiex ħateqa jaqbadhom. Sa issa mir-riżultati li għandna u s-riżultati qed jinġabru, ma jidhirx f'Malta li hemm reżistenza għal-mikrobu
li hija mifruxa fil-komunità. Ġifieri għadna rridu noqogħdu nistennew il-vaċċin u għadna rridu noqogħdu kemm jista' jkun bis-social distancing. L-aħħar mistoqsija ta' qabel il-break u ma tinkomplu dil-possibilità iżda teżisti li jista' jkun hemm sitwazzjoni fejn ikun hemm nies li jiżviluppaw immunità għal dil-marda mhux hekk. Hemm possibilità. U hekk irid jiġri, ġifieri jekk ma jiġux hekk ħan nibqgħu bdal-COVID għal dejjem. Ġifieri aħna qed nistennew li jkun hemm il-vaċċin, il-vaċċin tkun tista' ttieħ il-għexieren tagħlu fil-kas ta' Malta 100,000 ta' persuni, il-kull min tagħti il-vaċċin, hekk jaħdem il-vaċċin, irabbi immunità biex meta jintaqa' mal-mikrobu, il-mikrobu jkun resistenti għalih. Okay. Imma il-vaċċin baqalu xhur. Ekku, niġu għal dal punt iktar tard. Ibqgħu magħna id-diskussjoni titkompla wara l-break fejn ikolna wkoll il-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar is-saħħa nitkellmu miegħu mod remotely id-dinja l-ġdida issa. Ibqgħu magħna. Grazzi tal-li bqajtu magħna kif ħabbart ovvjament f'programm inkopru niddiskutu magħna kellna introduzzjoni mal-Ministru tas-Saħħa Chris Fern u magħna Stephen Spiteri, grazzi Stephen talli sibt il-ħin li tkun magħna. Jiena xtaqt li forsi f'din is-sitwazzjoni ċertament fuq tal-COVID-19 hemm konsensus għal inqas fil-kamp mediku x'għandna nagħmlu ma nagħmlux. Kieku jiena kelli nistaqsik imma il-veduti tiegħek issa mhux bħala tabib, iżda bħala politiku u kif ukoll tabib. X'inhi state of play bħalissa kif din illum? Mela, jidher biċ-ċar li pajjiżna laqa' din l-isfida b'mod illi evitajna li konna nseħilhom mill-ewwel traċedji kbar ġewwa pajjiżi oħrajn viċin tagħna bħall-Italja, Spanja, Franza, l-Ingilterra. Dan ġara li x'aħna konna proattivi, stajna nilqgħu għaliex kif nafu l-mewġa laqtitna aktar tard minn pajjiżi oħrajn u stajna lek naraw x'ġara f'postijiet oħrajn u nieħdu ċerti miżuri. Miżuri importanti bħal social distancing, jiġri li nevitaw illi jkun hemm ħafna nies f'daqqa jonkella f'distanzi sar illi jistgħu jittrażmettu l-virus. Qalaqna il-frontieri, jiġifieri l-airports u l-portijiet sabiex ma jkollniex aktar każijiet importati. Hemmhekk rajna kif stajna we contained the infection, il-firxa ta' dan il-virus u llum qed ikollna dan ir-riżultati. Rajna wkoll kif permezz ta' contact tracing, permezz ta' screening qawwi l-pajjiż irnexxilna nagħmlu, stajna naturalment insibu min huwa infettat. Niġru wara eħ, wara min kellu kontattijaw, nużaw il-kwarantina kif suppost u għalhekk naħseb il-rizultati li għandna llum riflessjoni ta' dan kollu li għadni kifett. Ovvjament, qabel ma ikollna wkoll forsi diskussjoni anke bejnietna u hawnhekk, in-nies fit-triq, nies li għandhom negozji kbar u żgħar, nies li jiddependu fuq ix-xogħol, qed jgħidu tajjeb ħafna, naħseb li nagħtu 10 out of 10. Lill-gvern, lill-autorità tas-saħħa, kull min ikkrea din l-istrateġija. Iżda l-mistoqsija hija meta se nirraxxaw ftit. Għandna nirraxxaw iktar il-pożizzjoni tagħkom. Hija waħda li timxu qid fit ma' dak li qed jgħidu l-awtoritajiet tas-saħħa jew għandkom il-veduti tagħkom. X'inhi l-veduta tal-Partit Nazzjonalista fuq il-kwistjoni, tal-Oppożizzjoni fuq il-kwistjoni? Li hawnhekk għandek bilanċ delikat ħafna, għandek is-saħħa pubblika li jiena nista' nistqar mill-ewwel li nappoġġja u nħares din it-tip ta' saħħa għaliex hija importantissima għal pajjiż, għaċ-ċittadini Maltin u Ġina għar-residenti li joqogħdu f'pajjiżna u għandek is-settur ekonomiku l-ekonomija li huwa l-mutur li jmexxi l-pajjiż. Però naħseb hemm bżonn illi hawnhekk naraw il-prijoritajiet l-aktar importanti. Għadni kif spjegajt ftit qabel illi rnexxielna nżommu dan numri u vitejna l-kelma li użajt traċedji għaliex konna iva qed noħolqu ċertu miżuri b'sakrifiċċji kbar, sakrifiċċji it-tobba, n-nurses, il-frontliners, l-ħadmu l-enforcement officers, il-poplu Malti u għawċi li jobda u naturalment irnexxinna iva naslu għal din riżultat. U hawnhekk ukoll hemm bżonn li nkunu naraw ċoe id-direzzjoni u ma nippruvawx għax għandna dan riżultati
nirrilaxxaw b'mod illi inħallu illi konna dik li nsejħu la second wave kif pajjiżi oħrajn qed jesperjenzaw dawk li kellhom l-ewwel mewġa llum qed jesperjenzaw it-tieni mewġa konsegwenzi illi qed ikun hemm ħanejtek infezzjonijiet ġodda. Okej, ibqa' magħna, tibqa' magħna matul il-kumplement ta' dal-parti tal-programm. Ministru, waħda mill-affarijiet li żgur għamiltu huwa investiment. Investiment li ma kienx investiment ta' ċejċiet, investiment kbir. Postijiet li jistgħu jilqgħu fl-estremitajiet ta' dil-pandemija numru kbir ta' nies. Il-mistoqsija forsi tosta ta' xi ħuti hija dal-investiment sar għal xejn, dal-investiment jista' ma jintużax. Dal-investiment huwa mhux ta' ftit eluf ta' miljuni. Jalla ma jintużax, jalla ma aħna l-investiment aħna nemmel bidu net. Aħseb fil-ħażin biex ittajjeb ma jonqos. Ġifieri jiena kont ninkwienek u ġejt hawnhekk u qed li għandna ħafna żjed każijiet milli nifilħu ndowwu, milli nifilħu nħidu sied. U da mhux ħaġa ta' barra minnha, ġifieri jekk tħares lej Milan, jekk tħares lej Londra, jekk tħares lej New York, jekk tħares lej Pariġi, jekk tħares x'inhu jiġri bħalissa fi Sweden, jekk tħares f'ħafna pajjiżi Ewropej, hekk ġara, hekk ġralhom kellhom aktar każijiet milli setgħu jieħdu ħsieb u mietu n-nies mhux biss għax il-mikrobu minnu nnifsu jista' jikkawża l-mewt, imma x'kien hemm pazjenti li setgħu salvaw u għax ma kellhomx is-sodot, ma kellhomx l-ITUs, ma kellhomx il-ventilators, dawk il-pazjenti ma salvawhomx. Kellhom ukoll tobba nurses nies li jaħdmu fis-settur tas-saħħa illi mardu huma u miet xi ħudt minnhom mietu għax ma kellhomx il-biss protettiv. Aħna investejna fil-biss protettiv għal healthcare workers kollha, għal frontliners kollha tagħna, investejna fis-sodot tal-ITU, investejna fil-ventilators, investejna f'ħafna infrastruttura u riżorsi umani. Iva, preparatissimi. Jalla ma nżewhomx, għadna ma ddejniex minnha di sejjer, tinsiex, aħna qegħdin nżommu sitwazzjoni ta' kontrat. Kif kienet ir-relazzjoni Stephen Spiteri mal-gvern? Jiġifieri lilin mill-fatt li ovvjament dan pajjiż żgħir kulħadd jafil kulħadd intom kollegi f'sens kollegi pala fil-qasam mediku, imma kif kien ir-relazzjoni fuq dan il-binarju? Fil-bidu kien hemm jisu daqsxejn ta' ħanidu hekk kritika fil-bidu ta' Marzu dwar il-mod kif konna qed naġixxu il-gwen kien qed jaġixxi mill-Partit Nazzjonalista kien hemm din il-kritika. Illum x'inhi s-sitwazzjoni? Inti kif issir taf l-affarijiet mill-medja jew għandek xi kuntatt? Kif inhi s-sitwazzjoni bħalissa? Le, jiena irrid ngħid illi r-rapport tiegħi mal-Deputat Prim Ministru huwa rapport fuq livell mediku għax itnejtob allura qed nitkellmu fuq suġġett komuni, però fuq livell politiku naturalment nitkellmu kien hemm drabi anke kuljum meta speċjalment konna fil-bidu ta' din il-pandemija. Dan huwa virus ġdid, din il-pandemija hija xi ħaġa li ħasdet lid-dinja. Aħna konna nkwetati ħafna wkoll li tista' toħloq kaos fuq sistema tas-saħħa tagħna u iva naqbel li aħjar tkun ippreparata, aħjar ikollok sodod żejda, aħjar ikollok riżors umani ttrejnjat, il-biss protettiv ħan ipproteġu anke t-tobba l-frontliners u kien minnu involut, ħalli kemm jista' jkun ma tkunx disappuntat u ikollok in-nieqes u mhux iż-żejjed. Dawn mhumiex affarijiet tal-lob. Fil-bidu tal-pandemija iva jista' jkun kien hemm sitwazzjonijiet fejn dejna inħarsu lejn dawk il-lockdown. Għaliex ħadd ma kien sejjaq kif se tolqotna din il-pandemija. Kien hemm punt fejn isma' qedna għalaqna l-portijiet u l-airport start għax kieku ma kenniex daqshekk każijiet importati u dawk li missaw magħhom il-kuntatti ta' magħhom. Illum naturalment in retrospect ħadd itkellem mod ieħor meta tara dan numri li huma pjuttost żgħar u li qegħdin naturalment il-firxa li kontenja huwa, però dan ħadd ma jaf x'kien ser jiġri u anke rrid ngħid sejver illi l-virus għadu fil-popolazzjoni. Il-virus għadu qed jinkuba, qed jimmultiplika, għadna qed insibu l-każijiet, jiġifieri rridu xorta naqogħdu b'sebgħin u rridu l-ewwel priorità tkun is-saħħa pubblika. Fid-dawl ta' kollu. U kumment qasir ovvjament biex ukoll mill-Ministru Kristfern jgħaddi l-kumment tiegħu. Ħansemmilek xi affarijiet żgħar li bħalissa qed jingħad fl-Ewropa. Mela intik erba' każijiet sempliċi estremitajiet. Franza hemm diskussjoni li fil-18 ta' Mejju
jinfetħu l-iskejjel primarji u kindergartens. L-metro ta' Pariġi tilqa operazzjoni ta' 70%. Qed titkellmu fuq Franza, fej mietu sa fejna fien sa l-bieraħ madwar 23,000 24,000. L-Italja inqas iktar konservativi qed jitkellmu fuq li ovvjament iħallu iktar nies joħorġu għall-eżerċizzju, il-lockdown jibda' imma għadhom lura li jiftħu. Jekk tħares lej Spanja, Spanja qed joqogħdu attentissimi. Ma ta' jekk tħares lej pajjiżi oħra pal-Olanda, l-Olanda qed jaċċettaw li t-tfal u l-adolexxenti jipparteċipaw fl-isports. L-Awstrija mar oltre, nofs mejju jinfetħu ristoranti bars u da. U mbagħad pajjiżi oħra xejn. Il-mistoqsija tiegħi lilkom itnej, nibda bik Stephen fil-qosor mbagħad idur fuq il-Ministru. Malta għandha tibqa' konservattiva, għandha tiftaħ ftit, għandha tkun kawta, għandha tipprova tazzarda, x'inhi s-sitwazzjoni tiegħek? Hemm ħafna nies hemm barra qed jiddependu wkoll fuq xi forma ta' għexien ukoll hemm biex ikunu ċari. Le, aħna nifmu dak li inti qiegħed tgħid, però naħseb il-kawtela waslitna riżultati lilhum għandna. Dan ma jfissirx li aħna jekk ikonna riżultati illi bix-xjenza anki medika aħna nkunu nistgħu nibdew inħarsu li nirrilaxxaw ċertu servizzi, naħseb milux tkellimna kemm jiena u kemm id-Deputat Prim Ministru li l-ewwel servizzi li għandna niftħu ma' dawk tas-saħħa li llum waqfu, li huma routines li huma importanti li jerġgħu jidħlu fis-seħħ ħalli nkomplu nagħtu l-aħjar servizzi għal dawk li qed jimirdu bil-kanċer, bid-diabete, b'mart ieħor kardiovaskolari. Però inti semmejt pereżempju trasport pubbliku. Ġewwa pajjiżna trasport pubbliku għadu għaddejn qatt ma waqaf. Hemmhekk irridu noqogħdu attenti għaliex hemmhekk jista' joħloq sitwazzjoni fejn jekk il-virus ikun qed jerġa' jerfa' rasu jista' jinfilex l-iskejjel. Kif tidher din il-marda ma tantx tolqot grazzja tal-la l-tfal issar b'mod serju, ma tantx naraw mar serju fit-tfal, però daw jistgħu jkunu qed iġorru l-virus għal nies oħra vulnerabbli li huma n-nannijiet, oħrajn anzjani vulnerabbli, ġifieri tiftaħ l-iskejjel, forsi tidher hija miżura illi tieħu gost biha, però rridu noqogħdu sebajnejn ma ninsewx ir-riżultati li għandna llum. U ma riżultat għax konna kawtela f'dak li pajjiżna għadda minn. Hemmhekk titlaqniex imma Ministru, il-mistoqsija f'mod kulħati ovvjament, inti diġà qetta ilek ġimgħa kważi li qetta li issa l-ewwel pass li rridu nieħdu semmejha wkoll Stephen Spiteri hija l-fatt li tal-operazzjonijiet minn ilu jistenna waħda minnhom. In-nies qed iħarsu lej affarijiet oħra, qed iħarsu lej attivitajiet, qed iħarsu hemm pereżempju pajjiż wieħed naħseb jekk min sejjeż bal l-Olanda, minix ċert għax tantaw figuri hawnhekk, li tħalli pereżempju sa 10 min nies. Hemm li pereżempju restaurants se jaċċettaw sa 4 mwejjed, affarijiet bħal daw. Dat tip ta' miżuri. Mela, inti kawt iż-żejjed jew din mhix kwestjoni ta' kawt jew ta' maġġel jew progressiv jew konservattiv, din hija kwestjoni ta' xejdulna n-numri u x'tgħid ix-xjenza. Ġifieri aħna qegħdin f'sitwazzjoni tajba li qegħdin llum. Għax mill-bidunet dejjem imxejna ma dak li qed jgħidulna x-xjenzjati, qed jgħidulna x-xjenza, qed jgħidulna l-evidenza, qed jgħidulna n-numri. U fil-bidu meta kont qed indaħlu l-miżuri u kien hemm fosthom probabbli anke minnek pressjoni biex indaħlu iżjed biex nibdu għamlu lockdown u mutetti. Għax pajjiżi oħra qed jagħmlu hekk u pajjiżi qed jagħmlu mod ieħor. Aħna dejjem għedna tħares lej pajjiżi oħra, għax pajjiżi oħra l-epidemija qiegħda f'istadju differenti milli qiegħda Malta. In-nies huma differenti, ġeografija hija differenti, aħna interessana mill-evidenza u mill-figuri ta' Malta. U l-miżuri li ħandaħlu, ħandaħluhom meta jkun jaqbel għal Malta, mhux meta jaqbel għal pajjiż ieħor jew għax għamel pajjiż hekk ħanamlu bħalu, għax is-sitwazzjoni hija differenti. Issa meta niġu biex inneħħu jonbidlu l-istess. Ma jfissirx illi għax Franza għamlu mod aħna rridu nagħmlu bħalu, għax is-sitwazzjoni fi Franza u f'Malta hija differenti. Anke aktar għall-Amerika, aktar Florida llum ħajftu l-beaches. California llum ħajgħalqu l-beaches, jiġifieri anke fl-Amerika taħseb wara pajjiż differenti bħal mhuma. Aħna għandna, aħna jgħidlek kif ħanaħdmu ma, aħna għandna żewġ hemm żewġ odot li tista' tuża, inti biex kunt taf fejn qiegħed u fejn trid tmur, għandek il-GPS jgħidlek fejn qiegħed.
Min baħad biex kun taf li ma direzzjoni ħatiħu, għandek il-kompass. ċferina jekk qiegħed inħares l-hemmhekk u nitlaq nimxi nispiċċa Tuneżija, jekk inħares law nitlaq nimxi nispiċċa Greċja, jekk nitlaq law nispiċċa Sqallija. Ġifieri mhux kemm timxi, imma l-fejn tmur joqgħod ukoll. Il-kumpass il-GPS huma l-figuri ta' kuljum. Nafu fejn aħna llum kellna tnejn ġodda u tnax fih, mela baqa' għandna 110 każ attiv. Dak huwa fejn qegħdin. Il-każ attivi huma indikazzjoni importanti. Il-każ attivi huma però mbagħad irridu nagħmlu il-kumpass. Id-direzzjoni li ħanieħdu. U se jmorru lej Tuneżija, u se jmorru lej Greċja, u se jmorru lej Sqallija, fejn ħanimxu. U l-kumpass huwa dak li jgħidulu reproductive rate, dak l-imbierek l-R-factor. Jekk l-R-factor ikun taħt il-wieħed, nkunu tajbin. Jekk l-R-factor ikun fuq mill-wieħed, nibdu nitlu fil-periklu. Jekk ikun il-fuq mill-1.2, jibda jkollna iswalet u l-ITU mimli u dak is-sodot li aħna għedna. Iħajjar jibqa' vojta, sfortunatament nimlew. Mela aħna nafu fejn qegħdin aħna llum l-R-factor, u l-miżuri kollha li nieħdu, kull miżura li nżidu jew naqsu, naraw kif jaffettwa dan l-R-factor li huwa l-kumpass tagħna, sakemm nibqgħu sejrin fit-triq it-tajba, nistgħu nibqgħu nżidu bil-mod il-mod. Kull miżura mhux neċessarjament biss tas-saħħa, ma jista' jkunu eħem miżuri soċjali, miżuri li ħaj ikomplu qajmu l-ekonomija, irridu nagħmluha, nifluha, jekk hemm bżonn immorru lura. Jekk dal-R-factor jola, immorru lura. L-importanti, l-nżommu l-kwalt b'saħħtu, għax ekonomija b'saħħtu, ta' trid poplu b'saħħtu, mingħajr ma nafsu iżej. Ok, l-aħħar mistoqsija, littalment għandna żewġ minuti, Steve Zbiteri u Chris Fern, l-iżżid mistoqsija. Lilin mill-li kemm nista' nasar, nasar tejjeb minnu poni u risposta li naf kemm diffiċli li jkun hemm risposta ċar issima x'nista' jsir għax kif qed spjegaj darba darbtej. Imma Steve Zbiteri u Chris Fern, l-istess mistoqsija. Hemm elementi ieħor li kważi ninsew. L-istat mhux ta' saħħa issa fiżika, l-istat mentali ta' n-nies. Qed titolbu ħafna mingħand in-nies. N-nies fid-djar tagħhom, n-nies fid-djar żgħar, n-nies il-kelma xjuħ hija kelma nies anzjani waħedhom, nies bit-tfal. Inti mill-esperjenza tiegħek, mistoqsija twila ma' risposta qasira. Dal-effett kif nistgħu niddirizzaw nippruvaw innaqsu l-effett dal-istress, tal-istrain fuq dal-aspett partikolari. Nassigurak illi dak li qed tgħid huwa realtà immismihom kuljum xi ninżur il-morda jew kellha l-morda jiġu għandi. Hemm element ta' tensjoni, stress, anzjetà, aħna prevedejna li l-mart mentali jew kellha kundizzjonijiet relatati ma' s-saħħa mentali jistgħu jiżdiedu u qed jiżdiedu b'depressjoni. Għalhekk aħna għandna responsabilità fis-saħħa mhux biss illi nikkontrollaw din l-infezzjoni kif qed nagħmlu, iżda li nħarsu bħala support, bħala mezzi, bħala idejat innovattivi kif nistgħu naqsu tal-istress il dawn persuni li għaddejjin minnu. Naħseb li jintom u koll għamiltu enfasi fuq l-saħħa mentali. U saħħa mentali mhux qed nitkellmu fuq fidejk, fuq dal-punt. Tlet affarijiet li ridu nagħmlu. L-ewwel nies irridu għax inti waħda mill-iżda affarijiet li tinkwetak u tqabdek anzjetà hija l-biża' tas-saħħa fiżika tiegħek. Jiġifieri aħna rridu nibqgħu nipproteġu n-nies, nibqgħu naraw l-istwazzjoni tkun taħt kontroll biex ma taħarbilniex minn idejna u ma jkollniex in-nies jibżgħu. Joħorġu rasom mit-tieqa li ma jmux jobadhom xi virus, mela dak l-ewwel waħda. It-tieni ħaġa iva aħna nafu issa qiegħdin f'sitwazzjoni tajba biżejjed biss nistgħu nibdu nbidlu minn xi miżuri. Mhux biss affarijiet ta' saħħa fiżika, manka ta' saħħa mentali. Allura iva l-miżuri li ħanibdew nirrilaxxaw bil-mod il-mod ħaj effettwaw ukoll il-qagħda soċjali tal-poplu tagħna. Ġifieri dik konxi minnha u qed naħsbu fuqha wkoll u m'aħniex il-bogħod milli naslu bil-mod il-mod. U t-tielet punt naturalment hu s-solidarjetà bejn xulxin. Ġifieri aħna nafu poplu kbir, nafu kemm aħna b'saħħitna bħala komunità, anke bħala familji. Importanti min qiegħed id-dar, min qiegħed waħdu, nċemplulu, nkellmuh, nagħmlu kuntatt miegħu, nagħmlu kuntatt magħha, għax is-solidarjetà li inti taf li hemm xi ħadd jaħseb fik tgħin ħafna. Steve Zbiteri, ningrazzjak tal-li kont magħna, ningrazzjak, naf li intom żewġ uċċuħ li inkollu il-Ministru Chris Fern, Deputy Prime Minister, ngrazzjak, ibqgħu magħna nixtieq nenfasizza dal-punt. Hemm nuqqas forsi problema kbira ta' paċenzja li mhux qed nifhmu għax qed naraw in-numri żgħar. Naħseb il-messaġġ huwa rridu nkunu aktar kawti fl-aħħar naħseb naraw li x-xemx titla'. Ibqgħu magħna wara għat-tieni parti tal-programm.